church trails. Explore Malta's rich religious heritage and discover the art and culture that shape the Maltese faith. Follow the trail. Witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Qed nagħmlu llum it-tifkira ta' San Bonifaċju Isqof u Martri. Itwieled l-Ingilterra fis-sena 673, daħal monastiku kien fil-Monasteru ta' Exeter u iktar tard mbagħad mar il-Ġermanja fejn ħadem ħafna u ħidma pastorali kbira, għamel ħafna ġid u sar Isqof ta' Mainz ukoll hemmhekk. Eventwalment kien sofra l-martirju għalhekk huwa martri wkoll barra li huwa Isqof, sofra l-martirju minn xi nies hemmhekk meta kien fi ħidma tiegħu pastorali. U miet fis-sena 754. Nitolbu l-interċessjoni llum ta' dan il-qaddis. Nitolbu speċjalment ukoll għal dawk l-insara li huma ippersegwitati minħabba l-fidi tagħhom, kif ukoll biex il-Knisja tkompli b'ħeġġa kbira tħabbar il-Ġesu Kristu minkejja kull dbatija. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Atina mulej lajnuna bit-talb tal-Martri San Bonifaċju li għallem il-fidi tiegħek u taxxida liha bit-tixrid ta' dimmu. Għamel li aħna wkoll inżommu sħiħ fl-istess fidi u b'qalbna qawwija nistqarruha bl-emil. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Aziz, inti mxejt warajja fit-talim tiegħi, fil-imġiba tiegħi, fil-pjan u twemmin tiegħi, fis-sabar, fl-imħabba u fil-perseveranza tiegħi, fil-persekuzzjonijiet u dbatijiet li ġew fuqi f'Antiokkja, f'Ikonju u fl-Lista. X'persekuzzjonijiet għaddejt minnhom. Iżda ħelli snin mulej minnhom kollha. U dawk li jridu jgħixu ħajja tajba fi Kristu Ġesu, il-koll jgħaddu minn persekuzzjonijiet. Imma n-nies il-ħżiena u l-uċuħ boħra imorru mill-ħażin għall-ar, iqarqu u jitqarqu. Imment ibqa' miexi f'dak li tallimt u emmint bisħieħ għax taf mingħand min tallimtu u għax sa minn żoritek sirt midħla tal-kotba mqazza li jistgħu jagħtuk l-erf
li wassal għas-salvazzjoni permezz tal-fidi fi Kristu Ġesu. L-Iskrittura kollha hija mnebħa minn Alla u tiswa biex wieħed jgħallem, iċanfar, iwiddeb u jrawwem fis-sewwa. Biex hekk il-bniedem ta' Alla ikun perfett, imħejji għal kull ħidma. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr il-Alla. Slim bil-kotra għal min iħobb il-liġi tiegħek. Flimkien, slim bil-kotra għal min iħobb il-liġi tiegħek. Ħafna li jagħmlu għalija u jħabtuni, imma jien ma nitbiegħx mill-preċetti tiegħek, is-sewwa tiegħek il-qofol ta' kelmtek għal dejjem id-digriti tal-ġustizzja tiegħek. Flimkien, islim bil-kotra għal min iħobb il-liġi tiegħek. Il-gbarat għal xejn b'xejn jagħmlu għalija, imma minn kelmtek tibża qalbi. Slim bil-kotra għal min iħobb il-liġi tiegħek, ma hemm ebda fixkil għalihom. Flimkien, slim bil-kotra għal min iħobb il-liġi tiegħek. Nistenna s-salvazzjoni tiegħek, mulej, u nħares il-kmandamenti tiegħek. Inħares il-preċetti u l-kmandamenti tiegħek quddiem għajnejk l-imġiba tiegħi kollha. Flimkien, slim bil-kotra għal min iħobb il-liġi tiegħek. Jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti, jgħid il-mulej, u missieri jħobbu u aħna niġu għandu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien u jgħallem fit-tempju Ġesu qabad u qal, din kif inhi li l-kittieba jgħidu li l-Messija huwa bin David. David stess imnebbaħ mill-Ispirtu Santu qal, il-mulej qal lil Sidi oqgħod fuq il-lemin tiegħi sa ma nkun qed l-dewa tiegħek taħt riġlejk. Jekk David stess sejjaħlu Sidu, mela kif inhu ibnu. U dik il-kotra kbira ta' nies għadet tisimgħu bil-qalb kollha. Il-kelma tal-mulej. It-tifir lilek Kristu. Il-kotra kbira ta' nies għadet tisimgħu bil-qalb kollha. Dan huwa li naqraw fl-Evanġelju llum skont San Mark fuq dawn in-nies illi kienu qegħdin jisimgħu il-Ġesu. U hawnhekk Ġesu isu jagħmel naqra tħabbija tal-moħħ. Għax jgħidilhom il-kittieba jgħidu li il-Messija huwa bin David. Imbagħad jikkwotalhom salm, hawnhekk Ġesu qed jikkwota Salm 110. Fejn jgħid il-mulej qal il-Sidi joqgħod fuq il-lemin tiegħi sa ma nkun qed l-dewa tiegħek taħt riġlejk. Is-salm miktub minn David qed jgħid dan kif David sejjaħlu Sidu. U aħna mbagħad nisimgħu il-kittieba jgħidulu bin David. Kienet naqra hekk ta' mistoqsija biex jipprovoka Ġesu hawnhekk, u speċjalment għaliex qiegħed f'punt hawnhekk fejn qiegħed fid-dialogu kontinwu mal-kittieba. Eżatt qabel kien hemm dak il-kittieb li qallu li huwa l-akbar kmandament. U Ġesu meta wieġbu Ġesu, il-kittieb qallu sewwa qed tgħid mallem, u Ġesu qallu dan il-kittieb m'intix il-bogħod mis-Salt Natalla. Imma qabel hemm anki dan dialogu ma' diversi kittieba fuq
dak li Ġesu kien iwassal u kultant ma jaqblux miegħu. U hawnhekk Ġesu qed jgħidilhom hekk lin-nies biex iġalhom jaħsbu. Il għaliex fil-fatt din is-silta qasira tippreżentalna dak li hu realment Ġesu. Bin David, jiġifieri imnissel minn nisel ta' David il għaliex Giuseppi il-missier putattiv tiegħu kien minn nisel ta' David, imma fil-fatt kienu il-mulej. Alla u bniedem li diversi kittiba ma rridux jaċċettaw dan, naturalment. Ma dan hu li qed iwassal Ġesu din il-mistoqsija biex iġiegħel lin-nies jaħsbu kif fil-fatt huwa bniedem bħalhom imma u fl-istess waqt Alla, għalhekk Sidi il-mulej. X'messaġġ għalina llum? L-ewwel nett hemm messaġġ importanti ħafna illi aħna hemm bżonn inkomplu nitgħallmu. Hawnhekk Ġesu kien dejjem jgħallem in-nies u li jkollna dik l-attitudni li nisimgħu biha kellhom in-nies hawnhekk għadet tisimgħu bil-qalb kollha. Kemm importanti li aħna l-kelma tal-Alla għalina tkun hekk għażiża li aħna nisimgħu lill-mulej bil-qalb kollha. U li tkun dejjem kelma li nilqawha, imma wkoll kelma li nirriflettu fuqha u li narfu tassew it-tifsira tagħha. U rrid ngħid jiena li l-kelma tal-Alla ma tistax taqbad tikkwota biċċa minn hawn u biċċa minn hemm u tagħmilha takkomoda għalik. Għax inkella kollox tista' ssib fil-kelma tal-Alla jekk taqbad u tħawwadha b'dak il-mod. U għandna aħna min jiġi jikwotalek hawn, jikwotalek hemm, imma taf illi m'għandux il-preparazzjoni vera tal-kelma tal-Alla u t-tifsira tagħha. Qed ngħid jien kollox tista' ssib fil-fatt fil-Iskrittura issib ukoll il-frażi ma hemmx Alla. U jista' wieħed jgħid din fl-Iskrittura qiegħda ta' li m'hemmx Alla. Imma qabel eżatti hemm li blaħ jgħid m'hemmx Alla. Mela jekk inti taqbad dil-biċċa u tneħħi ta' qabilha, tkun qed tuża l-kelma tal-Alla u taqlibha rasa l-isfel. Għalhekk importanti ħafna li aħna jkun dik il-ħeġġa biex nitgħallmu ta' formazzjoni vera fejn tidħol l-Iskrittura. Imbagħad huwa importanti ħafna wkoll dak li hu l-essenzjal fil-kelma tal-Alla llum li Ġesu hu l-mulej huwa bniedem bħalna minn barra dnub għadda minn l-esperjenza tagħna l-bnedmin imma huwa l-mulej. U anki aħna llum hemm bżonn li narfuh lil Ġesu bħala l-mulej li huwa ħaj. Mhux sempliċement xi ħadd li jgħix tant snin ilu u għamel il-ġid u għallem mod sabiħ li n-nies kienu jisimgħuh bil-ħerqa u għadda u qed nitkellmu fuq xi personaġġ tal-istorja, imma l-mulej. U l-mulej li huwa ħaj. U għalhekk il-kelma tiegħu hija ħajja. Huwa hu li lilna tassew jista' jmexxina fit-triq it-tajba, huwa hu li jista' jemlilna qalbna wa fih li aħna nsibu tassew il-verità għal ħajjitna. Jew nitolbu l-mulej llum ispirati minn din il-kelma tiegħu li narfuh dejjem bħala l-mulej. Il-mulej li jmexxina fit-triq tas-sewwa, il-mulej li miegħu
aħna nafu li ikonna il-ħajja u l-ħajja ta' dejjem. Jew issa f'din iċ-ċelebrazzjoni nresqu it-talbiet tagħna lil Alla kummulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli twassal il-kelma tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Fit-tifkira llum ta' San Bonifaċju Isqof u Martri nitolbuk mulej għal dawk l-insara li huma ppersegwitati minħabba il-fide tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej nitolbuk għal morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall kura barra minn Malta għalihom tolbu għal familjari tagħhom ukoll u nitolbu għal dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem nożżu il-ħajja f'kull waqt tagħha. Mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà hemm ħajja umana sat-tmiem naturali tagħha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk l-istudenti li jagħmlu l-eżamijiet biex tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal paċi fid-dinja, għal paċi fil-pajjiżi fejn il-konflitti u l-ġlied, nitolbu speċjalment għal dawk li huma vittmi tal-vjolenza, tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlullek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqan mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. U Alla taħnina bl-qis kbirek l-offerta li qegħdin nagħmlulek u wettaqna fil-fidi li stqar San Bonifaċju sa xerr id-demm għaliha bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għaliex San Bonifaċju ħal-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-emmejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn imiddajjef u ssaħħaħ lil min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla għeda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għola tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu qal
ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jenata għalikom. Ek ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, witaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Leon, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostli ma' San Bonifaċju l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi santnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, affrinna dobietna bħalma nafru minn ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-sliem u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħit nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħit nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħit nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejja.
Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li ġedditna mulej bil-misteri qaddisa għamel insiru nixfu l-San Bonifaċju fil-qawwa ta' naġeb li wara sal-aħħar biex jistħoqilna niksbu il-premju tas-sabar fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Noffru dan ir-Rużarju llum għal dawk kollha li f'dawn il-ġranet qegħdin jagħmlu l-ewwel tqarbina biex din tkun okkażjoni sabiħa ħafna għalihom li tgħinhom biex f'ħajjithom kollha mbagħad jibqgħu jirċievu lil Ġesu il-ħobbs tal-ħajja. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna għejna waqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta Sir Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi sa tnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrilna dobietna bħalma l-affru minnu ħati għalina la ddaħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen.
Sima lik Marija bi grazza memlija murejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Addisa Mario Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija murejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Addisa Mario Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija murejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Addisa Mario Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija murejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Addisa Mario Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija murejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Addisa Mario Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija murejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Addisa Mario Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija murejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Addisa Mario Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija murejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Addisa Mario Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija murejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Addisa Mario Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija murejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Addisa Mario Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-intijomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna, u Ġesu offrinna dobietna ħarissa minna tal-infern, u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni mis-seru tal-batija meta sija Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Mis-sena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrilna d-dobietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħalniex fi tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija murejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Addisa Mario Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija murejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Addisa Mario Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija murejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Addisa Mario Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija murejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Addisa Mario Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija murejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Addisa Mario Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija murejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Addisa Mario Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija murejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Addisa Mario Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija murejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Addisa Mario Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija murejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Addisa Mario Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazza memlija murejmijak imbirk inti fost in-nisa
Birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna. U Ġesu offrina dobitna ħarissa minna tal-infern, u ġenerew kolla u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kull-jum għatina l-lum għafrilna d-dobitna bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħalniex fi tiġrib, izdaħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kiberkinti fosse nisan birek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kiberkinti fosse nisan birek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirkinti fosse nisan birek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirkinti fosse nisan birek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirkinti fosse nisan birek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirkinti fosse nisan birek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirkinti fosse nisan birek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirkinti fosse nisan birek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirkinti fosse nisan birek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirkinti fosse nisan birek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna, u Ġesu offrinna dubitna ħarissa minna tal-infern, u ġenera kolla u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru ta' tbatija, meta sien Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib minn Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kull-jum għatina l-lum, għafrilna d-nobitna bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħalniex fi tiġrib, izdaħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirkinti fosti nisan birek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirkinti fosti nisan birek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirkinti fosti nisan birek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirkinti fosti nisan birek ifrotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmijak imbirkinti fosti nisan birek ifrotta ġuftijek. Ġesu.
Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kiber kinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kiber kinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kiber kinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kiber kinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kiber kinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidra fil-ħames misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missina inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi sa'at nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-nobitna bħalma nafru l-minnu ħati għalina, la daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kiber kinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kiber kinti fossi nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kiber kinti fossi nisa birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kiber kinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kiber kinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kiber kinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kiber kinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kiber kinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kiber kinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mrejmija kiber kinti fossi nisan birek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ijemel avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina, wara dan t-turufnament lil Ġesu frat imbirek ta' ġuftijek.
u ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missilna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. خبزنا ta' kuljum matina llum, waħfrilna d-dubietna bħalma nafru minnu ħati għalina. La daħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simarik Marija bi grazzi memnija mulej miegħek, birk inti fost in-nisa birek kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missier u lil Iben u lil Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem id-dililhom. Jistriħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Hen għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Hen għalina. Spiritu Qaddis Alla. Hen għalina. Trinita Qaddis Alla wieħed. Hen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob Om għalina. tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob Om għalina. li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob Om għalina. bla teba. Itlob Om għalina. li tistoq l-imħabba. Itlob Om għalina. tal-aġeb. Itlob Om għalina. tal-paririt tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob Om għalina. ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għal. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-feħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddesin kollha. Itlob għalina. Sultana mnissila minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbu mulejn. Ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbu mulejn. Ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Henna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulejana nitolbuk li nkabdu dejjem is-saħħa fir-ruħu ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazzo glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li sammiki l-Arkanġlu tħolanina fit-taqbida kun int lejnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażinu għalna nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fost it-tajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa tagħha fil-qiegħ tal-inferi x-xitan u l-ispirti ħżena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Għadde Ġuseppi kum missier għalina u kol u meċina fit-triq tal-ħajja. Għana n-grazzja għalina l-koraċ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preca, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeoda Pesani, Itlob għalina. San Bonifacio, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġa bħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, jekk li nħossu fina bla jeda dak li reħpetinna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakunata Kunċizzjoni tagħha, imbirek jitluk Glorjus taħħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Paruska s-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.